It-tnejn tiftaħ il-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu li ġej. F'intervista ma' dan l-istazzjon, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċ-Olivier qal il-Partit Nazzjonalista huwa ippreparat għal din il-kampanja. Sejrin għal elezzjoni ġdida b'wiċċna minn quddiem bil-Partit Nazzjonalista imġeddet fl-istrutturi tiegħu, fit-tmexxija tiegħu, anki dan l-aħħar rajna il-ħatra ta' Simon Busuttil bħala Viċi Kap illi ħajkun qiegħed jessisti lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi, tmexxija wkoll fl-amministrazzjoni imma anki b'mod partikolari bil-politika tagħna imġedda. Fil-ġranet li ġejjin il-poplu Malti jrid jażel lil dak il-partit u lil dak it-tim illi jmexxih fil-5 snin li ġejjin. Il-Partit Nazzjonalista huwa preparat mill-lat organizzattiv imma anka b'mod partikolari mill-lat ta' kontenut u ta' sustanza politika. Paul Borċ-Olivier qal il-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qiegħed iwiegħed kollox lil kulħadd bħalma qed jagħmel Muscat. Il-Partit Nazzjonalista, kontrarju għal Partit Laburista, mhux ser ikun qiegħed iwiegħed kollox għal kulħadd. Kontrarju għal kap tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista mhux ser ikun qiegħed iwiegħed lil ma jisfen. Madankollu l-Partit Nazzjonalista huwa determinat li bil-politika mġedda tiegħu fil-qasam tax-xogħol illi nħarsu lejn il-ħolqien ta' jobs ġodda u ta' jobs tajbin illi jħallu aktar flus fil-but lejn saħħa b'xejn għal kulħadd u anki lejn kura illi hija miftuħa għal kulħadd b'mod partikolari l-kura primarja, il-ġlida kontra l-kanċer u anki edukazzjoni mill-aqwa kwalità mill-kindergarten sal-università u aktar lil Il-Partit Nazzjonalista lest jilqa' l-isfidi li ġib magħha kampanja elettorali. Nilqgħu l-isfidi li ġib magħha din il-kampanja elettorali imma bid-determinazzjoni, bl-enerġija mhux biss ta' tmexxija tal-kap tal-partit, tal-viċi kap tal-partit u tat-tim kollu tal-kandidati li ħajkunu qegħdin jersqu għal din l-elezzjoni, imma b'mod partikolari bid-dinamiżmu tal-istrutturi tal-partit u anka bil-fiduċja b'mod partikolari fil-poplu Malti Wawċi li dejjem għaraf li l-Partit Nazzjonalista kellu dik il-politika li tista' ġib kwalità ta' ħajja aħjar, li tista' ġib u toħloq il-ġid tal-pajjiżna li tkompli twassal lil pajjiżna jimxi l-qudiem biex jagħmel il-pajjiżna aktar Maltin u aktar Ewropej. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit se jkun qed jippreżenta politika ta' sustanza. Mhix se tkun kampanja għall Partit Nazzjonalista illi tħares lejn il-frilli, lejn ix-xinxilli, lejn il-pakkett ta' barra illi issa drajna bl-istil tal-politika tal-Partit Laburista hekk kienet fl-1996 u hekk qed tirriżulta illi hija l-istrateġija tal-Partit Laburista. Aħna rridu mmorru u sejrin direttament lejn is-sustanza politika lejn dik illi verament tagħmel id-differenza fil-kwalità tal-ħajja tan-nies fil-qasam tax-xogħol, fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-edukazzjoni. Paul Borċ-Olivier qal il-manifest elettorali li jinkludi dikjarazzjoni tal-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista se jkun ippreżentat nhar il-ħamis li ġej fil-Kunsill Ġenerali li se jitlaqqa. Satnittant l-ewwel attività tal-massa tal-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali se jkun masreli li se jsir it-tnejn stess fis-6:30 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali.